Din is-sena aħna nħarsu lejn l-Art Imqazza nitolbu talba ħerqana għal paċi u nibku eluf u eluf ta' vittmi tal-ħruxija tal-bniedem. Donnu Erodi għadu magħna. Fil-qalb tal-kull bniedem aħna nixtiequ nuru s-solidarjetà tagħna lill-Iżrael u lill-Palestina u nitolbu biex il-mulej bil-grazzja ta' dan il-jum qaddis tal-miliet tas-sena 2023 irrattab l-ebusija tal-qlub tal-bnedmin. Dan kien il-messaġġ tal-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna fid-diskors tal-awguri tiegħu għall-miliet fejn tkellem dwar il-gwerra li għaddejja bħalissa bejn Iżrael u l-Ħamas filwaqt li talab għall-vittmi kollha li spiċċaw tilfu ħajjithom intortament fil-burbardamenti. L-Arċisqof Charles Scicluna għamel referenza t-talba ta' Dunkarm Msajla lil pajjiżna u tkellem dwar il-5 teżori li jfasslu s-soċjetà Maltija: id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u slim. L-Arċisqof spjega li id-den li Dunkarm talab għal ħakkiema għal min jigverna u għal min għandu s-seta li jagħmel il-liġijiet u għal-erf għal integrità u x-xewqa li wieħed jaħdem ġenerożità għal ġid komuni kif it-talba ta' din is-sena għandha tkun li l-awtoritajiet juru id-den fl-istil tal-governanza tagħhom. Huwa spjega wkoll li għandna nkunu responsabbli ta' xulxin u li mhux biss nafru lil xulxin imma nuru kompassjoni u modija. Dan fil-waqt li tkellem fuq is-saħħa mentali, psikoloġika, spiritwali u fiżika li mhux biss tagħti futur lilna imma anke lil pajjiżna. Don ieħor kbir li Dunkarm jitlob għalih fl-Innu Malti huwa s-saħħa. Is-saħħa lil ħaddiem lil kull min qiegħed fil-qasam tax-xogħol, tas-servizzi, tal-intrapriża. Is-saħħa mhux biss fiżika imma wkoll saħħa mentali, saħħa psikoloġika, saħħa spiritwali. Hija saħħa li bl-Ingliżi seħula wkoll well-being li inti tħossok tajjeb. Dik hija s-saħħa vera li nixtiequ nawguraw lil xulxin f'dan il-miliet. Hija wkoll saħħa li tagħti lill-pajjiż il-futur. Meta nifhem jien li nitlob il-Alla biex jagħtina id-don tas-saħħa, nifhem ukoll li jbierek lis-soċjetà tagħna bid-don tal-uljiet. L-Arċisqof fil-messaġġ tiegħu irrefera għall-għaqda u s-slim li jwasslu għall-armonija soċjali, bl-onestà u l-ġustizzja li huma garanzija ta' kwalità sabiħa tal-ħajja. U affakkar ukoll li fis-sena ġdida Malta se tfakkar eluq is-60 sena minn mindu saret stat indipendenti u 50 sena repubblika. Filwaqt li tkellem ukoll fuq din is-sena li l-Knisja qed tfakkar l-eluq ta' 800 sena minn meta San Franġisk ħoloq l-ewwel presepju fi Greċju.